Tmiem din il-ġimgħa se jkun wieħed ferm impenjattiv għal Partit Nazzjonalista hekk kif se tkun qed tittella l-Konvenzjoni Nazzjonali bit-tema Malta il qudiem fil-Lukanda Excelsior fil-Furjana. Matul il-jum tas-sibt se jsiru diversi workshops fejn 5 minnhom se jkunu organizzati Malta u s-sitt wieħed se jkun organizzat f'Għawdex. Dan bilan il-Partit Nazzjonalista jisma' x'għandu jgħid il-poplu Malti u Għawċi. It-temi li se jiġu diskussi fil-workshops huma Malta kif nafuha, Malta li tejsew fiha, ġid li tassew jilħaq lil kulħadd, komunitajiet b'saħħithom, gvern li jieħu ħsiebek, Malta lesta għal-għada u Għawdex fil-qalba tal-viżjoni nazzjonali. Qabel dawn is-sessjonijiet importanti dawk preżenti se jkunu indirizzati mill-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Sammut u miċ-ċer ta' din il-konvenzjoni George Vital Zammit. Dan il-programm tas-sibt jiftaħ fid-9 ta' filgħodu u dawk preżenti se jiġu indirizzati wkoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg. Matul il-jum tal-ġimgħa Net News żar l-aħħar preparamenti għal din il-Konvenzjoni Nazzjonali bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello inħabbar l-ismijiet ta' dawk li se jkunu l-mistiedna barranin li se jwasslu d-diskorsi tagħhom waqt il-Konvenzjoni Nazzjonali. Se jkun hemm ukoll numru ta' kelliema barranin illi stedinniehom apposta biex jiġu hawnhekk ħalli wkoll jagħmlu l-indirizz tagħhom lill-Konvenzjoni Nazzjonali. Fost l-oħrajn għandna lil Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew, Dolores Monserrat, u għandna wkoll ex-Prim Ministru ta' Slovakkja, Mr. Zurinda, li ħajkun ukoll qiegħed jindirizza il-konvenzjoni. Mr. Zurinda wkoll iċ-chairman tal-Wilfred Martins Foundation li hija think tank tal-IPP fejn jiġbor ukoll numru ta' think tanks oħrajn li jfasslu wkoll jew jissuġġerixxu politika għall Partit Popolari Ewropew. Ma dawn hemm ukoll numru ta' messaġġi oħrajn irrekordjati minn persuni barranin, ħafna minnhom Ewropej, li wkoll ħajkunu qegħdin jagħtu l-messaġġ tagħhom għal din il-Konvenzjoni Nazzjonali. Apparti minn hekk Charles Bonello semma li l-Konvenzjoni Nazzjonali hija miftuħa għal kulħadd u l-Partit Nazzjonalista se jkompli jfassal proposti fl-interess tal-poplu kollu. Qegħdin inħeġġu n-nies biex il-ħadd peress li hawn ukoll il-Maratona ta' Malta li tibda kmieni filgħodu, qegħdin inħeġġu lil dawk kollha li jixtiequ jingħaqdu magħna sabiex jiġu kemm jista' jkun kmieni fil-Lukanda Excelsior fil-Furjana. Is-suġġeriment tagħna huwa li jiġu għall-ħabta ta' 8:09 se jkun hawn is-sala miftuħa diġà u allura jkun jistgħu jiġu hawnhekk jingħaqdu magħna minn dak il-ħin, ovvjament u il-konvenzjoni tibda għall-ħabta tad-9. Intant peress nhar il-ħadd se tkun qed issir ukoll Maratona ta' Malta, Charles Bonello ħeġġeġ il-pubbliku sabiex jaħseb kmieni għas-sessjoni tal-għeluq.